Aktar minn 9,000 familja f'Malta u Fawdex ifrankaw medja ta' 8,000 euro kull waħda fuq taxxa tal-boll fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena, b'total li laħħaq 69 miljun euro. Dan ikkonfermah il-Prim Ministru Robert Abela waqt konferenza organizzata minn KPMG u Property Malta. Il-Prim Ministru spjega li dawn il-flus ifrankati huma riżultat dirett tal-iskemi li daħħal il-Gvern biex aktar persuni b'mod speċjali żgħażagħ ikunu jistgħu jsiru sidin ta' proprjetà. Fosthom sema l-iskema tat-taxxa preferenzjali tal-boll li komplet naqqas b'mod sostanzjali l-pis finanzjarju fuq first time u second time buyers. Il-Prim Ministru tenna li fl-aħħar budget tħabbar it-twessih importanti tal-iskema tal-equity sharing li bija issa jistgħu jibbenefikaw żgħażagħ minn 25 sena l fuq. Permezz ta' din l-iskema il-Gvern jinvesti nofs il-valur ta' proprjetà u x-ċerrej jkollu sa' 20 sena biex jifdi sem tal-Gvern. Dr. Abela semma wkoll diversi għotijiet u inċentivi oħra li skontu qed jagħtu spinta lil ġenerazzjonijiet żgħażagħ u lil familji. Fosthom l-iskema tal-first time buyers, inċentivi b'saħħithom għal min jixtri f'żona ta' konservazzjoni urbana, ir-rifużjoni tal-VAT, rinnovazzjoni u restawr u lotjiet sa' 9,000 euro għal min jinvesti fi proprjetà b'effiċjenza fl-enerġija. Il-Prim Ministru refera wkoll għal studju tal-Bank Ċentrali ta' Malta li juri kif f'Malta kwarta sidin ta' darhom biss għandhom self pendenti kontra 3 kwarti tal-Ewropa. Żied jgħid il-żewġ terzi tal-familji bl-inqas tħul f'pajjiżna huma sidin ta' darhom, ċifra ogħla mill-medja Ewropea. Fl-istess konferenza il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard saħaq fuq il-viżjoni tal-Gvern li jitrasforma s-settur tal-kostruzzjoni u tal-proprjetà f'mudell ta' eċċellenza, sostenibilità u fiduċja. U qal li dan is-settur għandu impatt dirett fuq il-kwalità tal-ħajja u li l-progress għandu jitkejjel bil-kwalità, is-sigurtà u trasparenza. Qal li rapport tal-KPMG jikkonferma l-importanza strateġika tas-settur u r-responsabilità li opera b'mod professjonali u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ skemi ta' sostenibilità eżistenti flimkien ma' żewġ skemi ġodda is-sena d-dieħla.